Sajf Pożittiv ma' F Living Channel fejn inkomplu nissaħħu u nikbru flimkien. Channel fejn Lesbu, minata, mudda l-għada jasal u ma jisir xej. Tanti li nammettu ma' nfusna u nikkonkludu u najdu il-ġimgħa d-dieħla nibda żgur. Anzi, minn nhar it-tnejn nibda żgur. It-tnejn jasal ukoll u bejna u bejn ruħna najdu u issa mhux xahar biss fadallu s-sajf mela ħangawdi ftit ieħor u kif jgħaddi s-sajf. Nibda żgur id-dieta u mhux biss kuljum immur nimxi. Jasal iż-żmien u nerġgħu nipposponu għaliex naqgħu fuq id-difiża u mill-ewwel inġibu xi skuża li issa ġej il-milied u allura kif jgħaddi nibdew minn Jannar għaliex ikunu għaddew il-festi. Li nipposponu hija fin-natura tal-bniedem, dan għaliex ma nkunux konvinti u preparati biżżejjed biex nieħdu l-ewwel pass. Ħafna drabi jiġri dan għaliex ma nagħmlux sforz u naqtaw qalbna. Id-determinazzjoni hija importanti f'ħajjitna għaliex jekk ma jkollniex qatt mhu se tagħmel l-ewwel pass. Tibqa' dejjem tipposponi. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett live waqt il-programm FTV Show Mattias Grasso. Għawnu, il-ħabib tijaj Mattias Grasso, il-intih merħba, kif inti? Tajjeb ħafna bħal dejjem. Grazzi li l-ek ukoll. Mattias qiegħed hawnhekk biex propju komplitikom aktar motivazzjoni lilkom it-telespettaturi propju f'dawn il-ħinijiet ta' wara l-ofsinhar. Nagħti wkoll tislima lilek li tisegwina tard fil-għaxija, repetizzjoni issa qiegħda tkun fid-9 ta' fil-għaxija u nħeġġek biex iva tibda tkun magħna anke wkoll fil-ħinijiet ta' fil-għaxija għaliex nieħu gost ħafna li nisma' anka lilkom it-telespettaturi li tajdunna li mhux biss issegwuna fil-ħin ta' nofsinhar imma anke wkoll fil-għaxija. Mela, nilqak mill-ġdid, grazzi ħafna. Kif inti? Tajjeb ħafna ta'. L-iskuża ta' sħana għandha twaqqafna milli nagħmlu l-motivazzjoni tal-eżerċizzji. Jienu diħelaw fekk sibt qed il-bniedem huwa vera fejn qiegħdu. Jiena ma li tħalt hawnhekk u għandek arja li laqqas tkun tixtieq titlaq minn hawn, tinsa li hu s-sajf. U da bħal kollox. Ġifieri jekk jiena ngħid pereżempju mhux ħa nagħmel exercise ta' xi sħana u qed niġri fi triq, is-sħana ħadibqa'. Imma jekk l-exercise pereżempju nagħmlu jew id-dar jew nagħmlu f'ambjent fejn hemm arja kkundizzjonata u bil-fannijiet iduru, hemmhekk ħa ninsa li hu s-sajf ġismi jiġi jitnellaħ li ma staġunu, ġismi jpurtax qed iħoss. Għax da jista' jkun il-21 ta' Diċembru u tkun is-sħana. Għawdu sejrnek. Poka parole, huwa minnu li l-bniedem ħobb iġib l-skużi mod partikolari fuq dan is-suġġett. The easy way out, Karlu. Dan kajjena jekk ngħidlek isma'. Ħampoġġilek quddiemek pereżempju donut. U hemm min jgħidli ma donut ma toġobniex jien. Kulħadd hemm dik ix-xi ħaġa li mhux ħatejnu għal saħħtu imma għandha toma tajba. Ngħidlu ħampoġġilek dik id-donut jew inkella npoġġilek pereżempju kuta bis-selid jew laħam bis-selid jew xi ħaġa aktar bnina. Il-maġġoranza tagħna ħalli ma ngħidx kulħadd ħajmorru għal dik ix-xaġa li dak il-ħin ħadd inħass tajjeb. Ħaddihom ċertu sodisfazzjon. U għajna dwa kif inhi, għax il-bniedem hekk magħmul, il-bniedem minn żmien Żemżem Karl. Kien dejjem jgħid, illum hawn għadha ma nafx, mhux jgħidha ġas bil-paroli, jgħixha. Għax da inti jista' l-għada jgħidlok xi iljun jew xi dinosawru. Inti litteralment li jpurtak li you survive dakinhar. Ma taħseb li l-lum iżjed minn qatt qabel din it-tip ta' mentalità li l-lum qegħdin għadha naraw. Jien nara b'mod ġenerali fuq ħafna affarijiet issa naraw. U mbagħad naraw. Mill-banda l-oħra ħanerġa' nkun ħnikkontradixxi lil nnifsi, jien għandi tfal tiegħi għadhom żgħar. Ma jitkellmux hekk, il-ġenerazzjoni naħseb jiena l-ġenerazzjoni
iż-żgħira ta' taħt il-25 sena naħseb jirraġunaw daqsxejn mod differenti. Wadiri anke kif jiena kun qed nikol xi ħaġa li mhux suppost qed nikolha jien naf ġilat tgħidli mhux suppost jieklu imma għaltu tuħu skup u għaltu tuħu tazza mimlija. Jiġbdulek l-attenzjoni, kulta ħadd ħalli ma toqgħod timrad. Wadiri qisu il-mentalità jien naħseb din il-ġenerazzjoni li ħangawdu minnha fil-futur qiegħda tinbidel ukoll. Nieħu pjaċir u nisma' minn kollox, ħajdlek il-verità. Dinja komuni illi il-ġenerazzjoni mhux illi twildu fil-gwerra jew eżatt wara l-gwerra, mela mhux in-nannit tiegħi, imma missirijietna u ommijietna, u again mhux kulħadd, ma qishom trabbew f'dik il-mentalità illi wara l-gwerra kien hawn ħafna ġid kumparat mal-gwerra. Tajjeb, wara l-gwerra ġifieri mhux sentej wara ta' kif qed ngħidu l-ġenerazzjoni ta' wara. Allura anka hemm dak iċ-ċeltu. Anke wkoll il-ġenerazzjoni ta' wara li huwa jiena 48-50 sena. Naqblu. Dak li jgħidulu ċertu punt bl-Ingliż entitlement illi għax qisu ma drajniex naħdmu blaqieħ għal xi ħaġa. Allura għax sibna qisu kumparat mal-ġenituri tagħna l-affarijiet lesti, kon iktar relax u imma huma tajjeb in-nanniet u forsi l-buż nanniet ħadmu ħafna. Nieħu gost jekk qed nisma' li anke l-ġenerazzjoni ġdida qiegħda hekk, għax ir-realtà dik li tiżra taħsad. Ġifieri mhux qed ngħidu li inti għandek taħdem 24 siegħa kuljum. Kun qed nitkellmu kombinazzjoni kemm importanti anke li tafda lil ta' madwarek. Għax aħseb xiex taħseb tibda il-Knisja. Il-Knisja mhix il-Papa. Il-Knisja hija il-Papa, l-isfijiet, il-lajċi, kull min jgħinhom huwa tim enormi. Partit politiku mhux il-lider, huwa tim. Tajjeb għalhekk meta anke jkun hemm qasma ikun hemm l-inkwiet għax inti il-lider waħdu ma ħajamel xejn. Min qed jopponi il-lider waħdu ma ħajamel xejn laqqas. Irid ikun hemm xi tim xi forma ta' għaqda. Allura aħna l-istess. Irridu anka ninaqdu flimkien jekk irridu oġġetti li nagħmluh. U din hija waħda minnhom. Illi irridu nafdaw lil xulxin u nsibu l-għajnuna ta' xulxin. Anka fejn jidħol l-exercise fejn hemm laqda mis-saħħa Karl. Issib dak l-individwu jew individwa li jgħidlek jiena bdejt waħdi u għamilt progress kbir u vera kuntenta. U dawk huma l-eċċezzjoni. Aħna ta' bnedmin li aħna għandna bżonn lil ħaddieħor. Lil ħaddieħor mhux biss jgħidilna x'nagħmlu u kif nagħmluha u niftħu qalbu magħhom, imma ħaddieħor illi qiegħed fl-istess dajsa tagħna. Qiegħed fl-istess sitwazzjoni tagħna. Fl-istess baħar illi jifhimna ħafna, illi forsi jgħadda minn xi għaddejna aħna, jew qed jgħaddi minn xi qed ngħaddu aħna. Dik normalment teleb kwalunkwe sfida oħra. Allura daw l-affarijiet imbagħad li dak li jkun ħajġbduh biex jgħidina l-exercise nagħmlu. Inti temmen li aħna nagħmlu kuraġġ b'xulxin. Il-kuraġġ b'xulxin billi aħna nkunu a team, not one person show biss biex niftehmu, imma li nkunu b'mod kollettiv illi aħna qegħdin nissimpatizzaw ma' xulxin, ngħinu lil xulxin, nifhmu lil xulxin u fuq kollox nagħmlu kuraġġ lil xulxin. U din naħseb li tiswa ħafna u forsi llum xtaqna li waslu dan il-messaġġ anke lilkom it-telespettaturi illi fejn int qiegħed taqta' qalbek fittex persuni li jistgħu b'xi mod jew ieħor jagħtuk dik il-motivazzjoni, jagħtuk dik l-imbuttatura, dak il-kuraġġ biex inti tibda. Jekk inti tittasal fil-100 pass, jekk min tista' tagħmel l-ewwel pass, minti qatt tasal għal 100 pass biex persuna wasal fil-100 pass beda l-ewwel pass. Ekku, u r-realtà kollha daw Karl, u hawnhekk ma ħanejt l-ebda sigriet hija vera x'jaħdem l-aħjar miegħi pereżempju. Illi jiena meta niltaqa' anke ma' min iħoss il-bżonn li jibda jagħmel bidla, ma niltaqgħux normalment one to one jgħidulu, niltaqa' fi klub żgħir, fi klikka żgħira, 2, 3, 4. Għax mhix għaddejja Mary, għaddejja minnu Giovanna u Lucien u Merjen. U meta inti tismagħha minn nies li huma bħalek, ħatifhimha u ħatamel aktar kuraġġ milli ħatismagħha ma' xi ħadd bħali. Illi forsi jiena għandi età differenti minnhom, jiena nitrenja ili, mhux bħalhom li forsi għadhom ħajibdew. Għax anke dik is-sistema, dik il-ħaġa li inti tiftaħ qalbek, dik diġà hija terapija, dik diġà hija l-fejqan. Jien jogħġobni ħafna x-xogħol ta' psychologist pereżempju, illi huma jagħtu iċ-ċans kollu lill-persuna titkellem. U għad li titkellem bniedem qed ifieq. Jiena nisma' psychologist anke għax għandi ħafna ħbib tiegħi li huma psychologist, jgħiduli kważi ta' kull fejqan li jiena sempliċement smajthom, għasek kull ma riedu. Għax waħedhom waslu għal konklużjonijiet huma jitkellmu. Dew jaħdmu fis-soluzzjoni ma qatt ma fdaw lil xi ħadd.
Voldi li temmen li persuna mhux motivat jista' ikollu delużjoni anki wkoll b'mod psikoloġiku f'ħajtu? Bla dubju. U anka x'nitma' mhux il-żaqqi l-moħħi. Jekk jiena l-moħħi ngħid li mhux kapaċi. Immaġina jiena Karl qabel ma ġejt hawnhekk kont noqgħod ngħid x'mistħija min qed jarani fuq it-television min jaf kemm ħajjejt fuqi għax il-leħja orange, għax xar qed jaqali, għax libes il-roża tal-girls min jafx ħejdu fuqi. Nista' noqgħod ngħid hekk. Jew kif nagħmel fil-fatt fit-triq naħseb x'enkun se ngħid. Ngħid ara llum naħseb dal-messaġġ tajjeb inwassal għax dal ismajt il-ġimgħa għax din l-esperjenza għaddejt minnha mhux titimgħu il-moħħok. Jekk jien hawnhekk ngħidlek Karl, hawnhekk rajt fantasma jien. U inti żbam il-fantasmi, għabla qasseġ tidħol minn dak il-bieb, inta fu li hawnhekk huwa tiegħek. Għax lil moħħok skont x'titimgħu, skont x'ġielu jemmen, jew skont x'tibża u ħajjimxi miegħu. Mela fl-istess ħin dak jista' jkun ta' vantaġġ kbir. Forsi inti anke tfal tiegħek Karl jafu li inti tinkwita minn xi mart. Allura jibda jarawk bil-ġed jgħidu ejwa ta' oqgħod kull Karl ħalli timrat. Dik qed tattika vera tajba. Għax jekk inti permezz ta' dik il-biża' tinduna illi jekk inti tibqa' tagħmel li qed tagħmel ejwa ħa tasal għall-mart, inti ħadd immotiva ruħek biex ma tibqax tagħmilha. Però jista' jkun li inti Karl iktar tkun bniedem illi inti achiever jgħidulek, illi tixtieq takkwista xi ħaġa billi mbeżżak bil-mart. Min waħda daħal, forsi għal dak il-moment qed ejwa u mbagħad għaddiet. Però jekk inti ngħidlek isma' Karl, kemm ilek ma tilbes medium? Għandi gwarda robba, infaqt l-eluf, u għiex parmija. Qegħdin jistennewni. Kemm nixtieq nerġa' nilbishom? Ngħidlek uqgħod kull dak il-ġelat, Karl, ta' ħalli dawk il-medium, troddilhom salib iktar u iktar. Ma jkunx aħjar Karl. Hemm mod u ieħor ta' kif jista' wieħed jittriggerja lill-moħħ. Skont min ikun. Tista' tagħmel inti satej twerwer lil dak li jkun. U ma tkunx effetti. Tagħmel 2 minuti għax inti smajt lilu jew lila. Għax inti tisma'. Inti saqsej dak li jkun nisma' xi jbeżżak. Imma hu jrid ikun il-bniedem hu inutli toqgħod imponi fuq. Bla dubju. Għordin inti jekk jiġi persuna quddiemek illi forsi għandu ħafna nuqqasijiet fl-imma sens illi forsi għandu piżejjed, mhux motivat, jara ħafna affarijiet negattivi, eċetera, eċetera, biex m'għadux nisaġġeraw. Ma tajmel minn kollox biex tibdieħ forsi fuq il-linja li temmen indbija li hija tajba u ma jkunx irid inutli dak kollu. Ekku hi. Ara, u mbagħad hemm differenza kbira Karl bejn xi ħadd li jixtieq u xi ħadd li għandu bżonn. U jiena ħobb inġib dal-eżempju. Nixtieq xi darba mmur Pariġi, għax anke tfajla tiegħi issa se noħra nkunu miż-żewġin, ilha tgħidli ejja mmorru Franza żgur tieħu gost. Tgħid la xejlu ju s-sanaraw, s-sanaraw. Mhux issa xi sħana, Insomma, imma għax imbagħad jiena nemmen ħafna illi anke l-edukazzjoni dak li titgħallem irid ikun kontinwu, kull 4 xhur jiena nsifer biex nitgħallem. Jiena li dak huwa bżonn li nibqa' naġġorna ruħi, illi dak li kienu għalmuni 10 snin ilu nifhem li llum qabli huwa l-kontra. Mela tibqa' ġġornat. Għax jiena ma niġi fuq programm bħal tiegħek Karl u ngħid il-ħmerijiet, jiena rrid ngħid skont l-aħħar affarijiet li ħarġu kif qed jaħdmu l-affarijiet. Mela għax inħoss il-bżonn illi nkompli nitgħallem, jiena kull meta joħorġu daw il-ġranet tal-konferenzi, naqta' l-biljetti u nibbukja l-hotel. Għax għalli huwa bżonn li mmur, kieku ġas xewqa, nixtieq nitgħallem tagħmel. Jekk ħan inbidlu fiżikament u mentalment eżatt l-istess. Biex xewqa ma naslu kien. Ma meta tajt bżonn minħabba illi wasalna f'punt kruċjali li għandna bżonn nagħmlu xi ħaġa. Issa kemm mhux iktar isbaħ li għandi x-xewqa u ma niġix bżonn li nagħmlu l-oġġett. Proset tas-sew. U kollox jibda mix-xewqa. Imma sabu Karl illi biex imbagħad oġġett iżommu, irid ikun bżonn jus għalik. X'qed nipprova ngħidlek, mela sabiħ li jkollok karozza lussuża. Imma jekk inti għandek 6 minna, pereżempju, mhux ħajbqa' jkollhom l-istess valur. Imma jekk forsi inti għalik tajt il-ħadd jiena ħi, inħobb noħroġ din karozza waħda li għandi lussuża, inżomma pinna, għax għalija dak huwa żvok, huwa bżonn li jkolli żvok, dik hija differenti. Mela dak li jkun li diġà għandu 6 jgħid nixtieq ikolli 7 waħda, imma mhux bżonn għalih mhux jagħtik dak il-valur bħalma tagħtu l-ewwel waħda li ġab. Qed qed nipprova ngħidlek, allura xi rridu nagħmlu? X'hemm dak li importa issa, x'se nagħmlu fuq hekk. Illi kulħadd għandu xewqa. Kulħadd jixtieq illi pereżempju jinnaf zaqqu tkun aktar iffurmata. Xi ħadd li jkollu aktar nifs, xi ħadd li jorqod aħjar, jew huma aħjar, jew li jkollu iktar enerġija matul il-ġurnata, jew li jagħti eżempju lit-tfal. Però biex xewqa biss kemm nixtieq ma ħajsir xejn. Xi rridu nagħmlu? Biex isir bżonn l-eżerċizzju huwa sempliċi, però jrid isir.
Li ma huwa l-eżerċizzju? Il-famuża karta kar. Da kollox jibda mill-ħsieb, però kwalunkwa pjanta tista' tistaqsil xi perit ma tibqax hawn, tiġi mpinġija, tiġi miktuba. Mela x'se nagħmel? Dawk l-affarijiet illi għaddejjin minn moħħi illi nixtieq li nasal għalihom jew li nibża illi jiġruli, ħanaqbad biċċa karta u naqsama fit-tnejn. Fuq naħa minnhom ħanikteb isma'. X'inhu ma dawk l-affarijiet? Illi jekk ma nagħmel xi ħaġa fuqhom illum ħajgravaw. Mela pereżempju, ħanġib case in point, jiena persuna li nilbes size 18, jekk mhux se nagħmel xi ħaġa fuq llum, x'jista' jiggravali? Ħanilbes size 20, qabli joħroġ li t-sokkor, id-diabete, il-pressjoni, ħankun aktar għajjena, ħanorqod inqas tajba, ħanqum inqas tajba, ħanagħti eżempju ħażin lit-tfal, ħankompli nkun depressed, ħanbaxxi s-self-esteem, ħanbaxxi l-konfidenza u nibqgħu sejrin sal-4 ta' nofsinhar. Għalma qed jarana live. Min-naħa l-oħra, hemm il-pożittiv. Xirrid issa. Xirrid. Jew x'nixtieq. X'nixtieq. U x'l-aktar li jagħtini motivazzjoni, x'l-aktar li joġobni? Ara, min jgħid li kolli zaqċatta, nilbes il-bikini, nitla' taraġġ u jkolli iktar enerġija mill qabel ma tlajtu. Li tfal jarawni u jikkupjawni. Illi ħatiħor jgħid li prosit kemm qed tinbidel, illi għax jiena naf li ħanibidel fiżikament ħanossib aktar xari, aktar id-dera, ħankun aktar pożittiva u smart fuq ix-xogħol, ħankun aktar komda mal-partner u mar-raġel tiegħi. Qed nagħmilek enfasi fuq għax di xi ħaġa li komunissima nismagħha. Illi forsi ħafna nies jekk ma jgħidux minnha ma jifhmuhiex. Ma ħafna nies taffettwa b'mod ħażin ħafna relazzjoni il-fatt kif inti tħossok miegħek innifsek. Jekk inti m'intix komda mal-partner tiegħek. Da qed jaffettwa kollox literalment. Qed taħseb illi hu qed jarak kera. Qed taħseb illi inti jew hu ma jixtieqx illi anke jkollu ċertu intimità miegħek. Dawn huma affarijiet li anke jekk mhuwiex vera, il-fatt li qed jgħaddu minn ġo moħħok għax inti m'intix kuntenta bik innifsek, hemm bżonn illi ssir xi ħaġa fuqha. Tgħidli m'hawnx min u naqbel 100% wa sajsik u xorta jraħ imbaċċaċ. Iva, imbagħad fejn tidħol is-psikoloġija. Li huwa approvat però Karl huwa illi l-exercise ħajollilek is-self-esteem u self-confidence. Illi anke kinti għadek fil-bidu, dak huwa ragal illi ħad irċievi mingħand l-exercise mill-ewwel. Mela din karta importanti li jkollha. X'se jmur għall-ar jekk ma nagħmel xi ħaġa llum? U x'se jsir u x'se jimxi tant il-qudiem jekk jiena ħanagħmel il-bidliet. Kif se nħossni? Kif se nidher? U x'se nagħmel illi forsi ma nagħmilx sal-lum. U daw it-tnejn normalment, jew it-tnejn li huma jew iż-żewġ naħat, jew naħa minnhom ħadd immotivak biex inti tibda u tkompli. U dik nixtieq il dak li jkun iwaħħalha mal-friġġ biex niftakru għal fejn bdejna. Sinjuri, il-ħin huwa s-sija u 2 minuti, klim tad-deb tal-ħabib tagħna Matteus nieħu gost ħafna illi llum varajna l-programm tagħna permezz din is-sessjoni. Bqgħu magħna minuta kollox lura dal-waqt. Hamilton Travel iħabbru destinazzjoni ġdida bi cruise liner MSC Lirica li se jibda jidħol Malta kun nhar ta' ġimgħa bejn Ġunju u Settembru tal-2020. Dan se jsir fuq talba ta' bosta Maltin u Għawċin illi xtaqu illi jkun hemm cruise liner minn Malta għal Malta kull ġimgħa illi jsalpa lejn il-vant tal-Mediterran. Ir-rotta tal-MSC Lirica se tkun Sirakuża, Venezia, Dubrovnik, Korfu u Ċefalonia fi Greċja. Se jkun hemm kabini ta' 2, 3 jew inkella anke wkoll 4 persuni għal familji kbar. In-numri tal-kabini disponibbli kull ġimgħa ser ikun limitat għalhekk wieħed jagħmel sew illi jaħseb kmieni biex jibbokkja kabina f'dan il-cruise liner meravigliuż. Ta' kull ġimgħa ħajkun hemm tour leader ta' esperjenza li jirrappreżenta lil Hamilton Travel illi jakkumpanjakom tul il-ġimgħa kollha fuq dan il-cruise liner Lirica. L-MSC Lirica se jibda jitlaq minn Malta għal Malta kull nhar ta' ġimgħa cruise ta' 7 tiljieli. Jekk il-ħolma tiegħek tixtieq issir realtà, ċempel minnu fih lil Hamilton Travel. We make it happen.
Nawguralkom il-kumplament tas-sajf it-tajjeb, il-kumplament tal-jum it-tajjeb, temp sabiħ fil-Gżejjer Maltin u Għawċin, 39 grad, mistennija tilħaf dawn il-ħinijiet ta' l-ofsenar, evitaw li tkunu fix-xemx, għodu komdi segwu l-programm tagħna sal-ħin tal-4 nofs prepetizzjoni il-lejla fid-9 ta' filgħaxija. Sejrin niftħu issa il-linji tat-telefon għad-dispożizzjoni tagħkom it-telespettaturi, tkellmu magħna nieħu gost ħafna illi intom titlu fid-diskussjonijiet tagħna, dan huwa l-fenonimum tal-programm tal-istazzjon tagħna, l-aktar stazzjon televiżiv Malti f'pajjiżna li daħħal telefonati fil-ħinijiet tal-programmi tiegħu. Issa bdejna l-iskeda tas-sajf ukoll, aħna bqajna nkunu magħkom f'xandira diretta, ukoll wieħed mill-uniċi stazzjonijiet privati li xandar programmi live ukoll fis-sajf. U dan huwa privileġġ u opportunità telespettaturi tagħna servizz nazzjonali li tkunu tistgħu tkellmu lil mistiedna professjonisti illi illum ikonna fil-programm tagħna. Matul din il-ġimgħa kellna wkoll diversi mistiedna professjonisti fil-qasam tal-mediċina, tal-liġi, insomma f'dak kollu li b'xi mod jew ieħor jolqot lilna bħala ċittadini Maltin u Għawċin. 27-500-500, 27-600-600. Min jixtieq illi jkollu opportunità illi kellem il-Matteos Grasso jista' jagħmel dan bil-libertà kollha fuq dawk in-numri. 27-500-500, 27-600-600, 27-500-500, 27-600-600. Tistgħu wkoll tibatu SMS. Is-sistema tal-SMS aħna ħallejnija xorta waħda kemm mhix daqstant popolari kemm kienet qabel snin ilu ma xorta qed hemmhekk 5061-6750 jew għandna l-mezz ieħor tal-Facebook li huwa aktar prattiku u komuni fuq F Space Living. L-ewwel telefonata ħbib tiegħi baxxu il-volum tat-televiżjoni. Hello. Hello. Insellimlek, hi. Nsellimilkom lilakom Matteos. Grazzi. L-ewwel biex nifraħ il-Matteos u veru tifel bravu għax esperjenzajna minnu għadna issa bedna esperjenzaw minnu. Proset. Imma għati ħafna pariri jisiwja. Issa rrit ngħidlu l-Matteos. Jaf ħanejtu minn jiena Mamita Daniel Matteos. Mamita Daniel għandek. Okay. Issa Daniel tant ħassu għajjien li għassaraħ jitċaqla, dak taħseb li bl-exercise li għamel? Xħattu ma fimtekx eżatt. Ejjien ħafna. Kellu jintafa ġifiri ġottota. Ifimni naqra, sinjura, kemm għandu żmien it-tifel? 39. 39, ok. Mela, nirringrazzjawk ħafna, jekk ma jimpurtax ħalli telefon number tiegħek dejjem bil-bona volontà tiegħek, ħalli jekk ma jkunx qiegħed jaraf eżattament il-persuna, Matteos ikun jista' jċempillek ta' importanti għalik. Grazzi. Ħalli ikun jista' jtik aktar anke parir konfidenzjali ta' għalis ma jiftakarx il-persuna minni. Alright, hija normali li persuna illi forsi kien qatt ma għamel xejn jew kellha ilu ma jagħmel xi ħaġa. Sinjura qalet tifel tagħha għandu 39 sena u mhuwiex żgħir biex il-40. Hija normali li persuna jibda jħossu xi ftit eżewrit. Jien esperjenzajta din illi ħassejti xi ftit eżewrit. Issa hemmhekk dak huwa l-punt kruċjali. Jekk għandekx tibqa' mix il-qudiem jew terġa' tagħmel pass lura jew tnejn. Dan qisu bħal meta Karl l-ewwel darba illi morna il-kindergarten. Jiena tgħid ommi, jiena ma nafx kont qed teġġ magħha ħafna u kfejt ħafna. U ewwel darba li ħadetni grand fight magħha u ma rridx ninżel minn hemm. Mill-ġimgħa wara laqqas rid immur id-dar. Għax jiena l-kindergarten dak il-proċess tal-bidu illi ma naf il-ħadd nibża mhix se jiġri bla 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 bla. Għadda mal-ewwel ġimgħa, mit-tieni ġimgħa. Bdejt inħoss ħafna iktar il-pożittiv tal-ħaġa, bdejt nidra u kollox. Ġismek eżatt l-istess. Illi inti qabli ma li tidħol tgħid ħalli rwieħ kemm huwa arjaħu, kemm huwa ambjent sabiħ, kemm jidher illi anka ħanieħu pjaċir u ħatiħu pjaċir. U ġismek għax inti għadek fil-bidu ħajgħaddi minn dak li jgħidulu battikata. Allura waqt dik il-battikata illi permezz tagħha inti għall-grazzja tagħha il-qudiem ħatitlef ix-xaħam u ħatifforma, ħajkollok anke ċertu tuħ tal-laħam għall-bidu. Dak tuħ tal-laħam. Is-sigriet huwa li tkompli għaddej, tkompli tiċċaqlaq. Tajjeb, forsi għal-bidu torqod daqsxejn iktar kmieni għax tħossok għajjin u wara l-ewwel 3 ijiem 4 qisu qatt ma kien xejn u issa tista' tiffoka aktar fuq il-pożittiv. Ok, għandna telefonata oħra għal Matteos u diħni xi messaġġi wkoll. Hello. Insellimlek ħabib. Kemm tbaxxi l-volum tat-televiżjoni x'inkella ma niftemux ta' nibqgħu ngħidu hello lil xulxin sakemm niddeċiedu illi niftehmu.
Il-ħin huwa s-sija u 9 minuti, sal-ħin tal-4:30 illum għal darba oħra f'Xandira diretta. Għad għandna programm speċjali, ħajkonna sezzjoni tal-kċina flimkien ma' Andrew Zara u anke wkoll Ina Robinic fis-sezzjoni Lemonade. Hello. Hello. Good afternoon, ħabib. Għalli ngħidlek, l-ewwel nies proset tal-programm. Grazzi. Matteo, jiena immur nimxi fil-ħodu. Nidġogja, għandi 66, nidġogja minn Lafa għal-Tinje. Lura u ma niqafx, nidġogja kollha insomma, u naqbes il-baħar u nagħmel daqsxejn exercises, press-ups u hekk u da. Immur id-dar nagħmel sit-ups u hekk u da. Jiġifieri all right, normali għalija daw. Qed nagħmel sew jiġifieri jiena. Mela, ara, grazzi lilek li ċempil, ta' napprezza ħafna ħabib. L-ewwel net prosit għax hekk fimtu sew 69 jew 66. Fimtu sew jiena bħala 66 Alla jbierek. 66. Tajjeb ħafna, ġifieri u huwa wieħed mill-minoranza. Tajjeb illi dawn in-nies għadhom ikunu role models. U li mhumiex fil-minoranza daw. Fil-minoranza illi huma attivi. Ma tantx issib minn għandu 66, sfortunatament li jiċċaqlaq. Jiġifieri ninżalu l-kapell u ngħidlu prosit għax again din hija skuża oħra. Għax issa kbirtu, għax hekk naqa' nweġġa' u ma jfiq li qatt l-għadam. Il-verità hija illi issa żmien illi inti aktar minn qatt qabel tissaħħaħ. Għax waqt li forsi il-kollegi tiegħek li għandhom l-istess età ġismhom jibda jmajna ħafna, tiegħek ħajmajna ħafna inqas. Fil-fatt, ħajmajna dejjem. Kulħadd. Ekku, però b'mod naturali forsi jmajna b'ċertu speed maġġen, b'ċertu aġiltà. U ġismek għax inti tkun għadek attiv ħajmajna ħafna inqas. Allura tara żewġ persuni ta' 66, tgħid possibbli dawn l-istess età. Poġġi żewġ persuni. Ejja neskludu l-Mart, għax il-Mart huwa l-Mart. M'hemmx tagħmel. Ma ejja neskludu dal-affarijiet persuni li għandhom is-saħħa tagħhom l-istess, però wieħed huwa motivat u jagħmel xi tip ta' eżerċizzju u li ieħor le. Taħseb illi jekk jitilqu u niltaqgħu magħhom sentejn tlieta oħra naraw id-differenza? Iva, u nkunu rridu nqattaw ġurnata magħhom. Normalment nibdew nindunaw illi minnu aktar attiv, pereżempju, aktar ilaħħaq ma' tazzi tal-kabort, aktar pereżempju għandu bżonn jitbaxxa b'kumdità, aktar pereżempju ħafif fil-pass, aktar iqum tajjeb fil-għodu, aktar irqod tajjeb bil-lej. Jekk nagħmlu ġurnata magħhom nindunaw. Interessanti. Mhux ħatejt dak attiv qabel tinduna mill-posċer, imma minn dawn l-affarijiet imbagħad ta' kuljum id-daily tasks notawhom ħafna saraħ rasek. Interessanti ħafna. Sinjuri, min nixtieq li kellem il-ġdid lil Matteo jista' jagħmel dan fuq 27 500 500 27 600 600. Ma nafx għandek xi mistoqsija. Kompli. Grazzi. Fuq li xtaqt inkompli fuq li qal is-senjur. Illi milli qed nifhem is-senjur sab xi ħaġa li jieħu gost jagħmel u li jista' jagħmel għat-tul ta' żmien. Dan min jiena biex ngħidlu le ta' senjur, inti aħjar tiġi fi grupp eżempju tiltaqa' ma' nies oħrajn u tagħmel l-exercises ġo studio. Jekk is-senjur bil-mixi, blawn, qed jaraħ li qed jidher tajjeb, li saħħtu hija tajba, li jieħu gost jagħmilha. Dik hija fundamentali. U li jista' jagħmilha tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa, never change a winning course jgħidu bl-Ingliż. Tibdilix dik is-sistema, ibqa' għamilha. Interessanti din ġimgħa Karl kombinazzjoni. Niftakar li kellek inti dik il-kontroversja milux ma' awtorità partikolari, insomma. U dil-ġimgħa ċerta kien hemm video minn tiegħi illi mar viral fuq is-social media minħabba li kien hemm magazzin lokali illi ta' spin lill-headline u kien hemm kelma nieqsa fil-headline u ġiet tidher totalment differenti. Fejn fil-headline flok ma kien hemm miktub illi mhux bil-fors niklu kull 3 sigħat, il-headline inkiteb Matteo Sgasso jgħid illi ħrafa li tikol kull 3 sigħat biex tonqos xi ħaġa hekk. U qam ħafna min jara l-headline biex da x'inhu jgħid, da x'inhu jagħmel mhux vera gidba. Min imma bagħad il-verità daħal fuq dak l-artiklu, ra l-artiklu u anke ra l-video fehem ħafna aktar u speċjal ħareġ ħafna aktar ġid. U dik hija realtà fil-ħajja illi kultant minn kontroversja jista' joħroġ ħafna ġid. Fejjina, per eżempju, mek dak l-artiklu ktibt li xjentifikament għax jgħan nistudja x-xjenza tal-isport, insomma, tal-exercise, tax-xaħam u dawk l-affarijiet. U approvat illi inti mhuwiex kemm il-darba tikol fil-ġurnata, jew li bil-fors trid tikol kull 3 sigħat, però inti l-importanti huwa x'tikol u kemm tikol. Mela jekk inti Karl qed tara r-riżultati billi tikol pereżempju 3 darbit kuljum, jekk dawk it-3 darbit qed tikol kemm għandek bżonn,
u qed tara riżultati fid-dera, fis-saħħa tiegħek. Biżżejjed. U kollox, don't change a winning course. Jiena min jien biex niġi ngħidlek Karl. Le, ebda kull 3 sigħat ta' jekk ir-riżultati tad-dera. Ta' kif inħossni qed juruni biċ-ċar illi jiena qed nagħmel progress. X'jiġifieri tibdilili? U da s-senjur hekk ngħidlu. Illi iva, il-maġġoranza jaħdmu aħjar meta jkunu f'ambjent ta' grupp Ma jekk ġo studio, imma jekku. Għalih qed iħossu aktar komdu, qed jieħu pjaċir u jista' jżomma dik il-mixja u l-għawma never change a winning course, senjur. Aktar telefonati għal Matteos, il-ħin huwa s-sija 14 minuta, ninsabu f'xandira direttam. Hello. Hello. Nsellim Hello, Karl. Għajdilna. Ħanajdlek, jiena maranzjana. U nixtieq nistaqsi l-Mattejas. Jekk tagħmel forma ta' ċinturin exercise, dak ikun exercise, dak sew. Forma ta' xintorin xiġifieri. Ikun jissu ċinturin u tal-exercise. U jgħoti ċaqal ek? Iva. Sendonajt jien. Ok, sen saqsuħ. Ta' grazzi ħafna. Ħannu t-telefonata li jmiss. Sija u kwart. Hello. Yes, nselmulek. Inselminkom, nirringrazzjakom ta' talim li tatuna. Grazie. Ħanajdlek hemm jiena mara għandi 55 years old. U nizzen daqqa 51.5 u daqqa 52. 51? 51 u 52? Aha. U nixtieq inkun naf l-ideal. Pero jien minix twila, kol ma fini 5 feet. 5? 5. 5 feet? Iva. Ok. Ok, nirringrazzjakom u proset, Karl. Nirringrazzjak, signori. Grazzi. Divera interessanti, Karl. Għal min minna specialment isegwi l-sports, jiena fħanaqbat ma' l-famus Ronaldo. Illi dal-famus Ronaldo ma jizinx 40 kilo, 50 kilo. Min kajja li huwa wieħed mill-aqwa atleti fid-dinja, da jiżen pis mhux ħażin b'tali mod illi skont dal-famuż BMI illi anke qed issemmi inti Karl, da Ronaldo jitqies overweight. Però overweight għax imbaċċaġġ, overweight għax immuskulat. Allura x'inhu l-punt ta' kollox anke għalik sinjura u kull min qed jarana? Mhux kemm tiżen li jott, imma saħħtek number 1 kif inhi u id-dera tiegħek jekk inti intix kuntenta biha jew le. Għax diment illi inti qiegħda f'ċertu pis illi huwa tajjeb, ħanejdu hekk, illi inti m'intix obeżi, jew inkella obeżi tu jgħidulu jkun livell daqsxejn iktar perikolus ħanpoġġu hekk, tajjeb. M'hemmx lok illi inti tkun ta' ċertu pis, m'hemmx number, m'hemmx 52. Skont il-BMI ta' din iċ-ċart partikolari, il-presso poco rajt nejf daqqa sakemm kont titkellem, is-sinjura skont il-tul tagħha u l-weight tagħha jgħidlek underweight. Però jiena naqbel 100% ta' daliet għaliex. Għaliex hawnhekk pereżempju għandek din iċ-ċart partikolari semmilkom ukoll. Illi għandek faxxa sħiħa li hija underweight. Jaw ħafna nies li huma twal 5'1" illi l-weight tagħhom jibqa' pereżempju tiela sa 56. Dajjet underweight jekk hawnhekk. Li mara asnaf. Ħanejdu kif inhi Karl, dik hija bħal kollox fil-ħajja ta' xejn mhu infallibbli. Din tagħmel il-famuża BMI tiġi titnellaħ minn kollox ħlief mit-tul u mill-pis. Jiġifieri. Ifisser kif tħossok jona. Totalment differenti. Mela, Karl, qed niftakar fi plejer ieħor illi forsi iż-żar ma jiftakrux xi ma jiena niftakrux kont fl-aħjar tiegħek. Mhux fl-aħjar tiegħi fl-aktar, mhux fl-aħjar fl-aktar żmien li kont ifissat fuq il-futbol. Trid ngħidlek le, fl-aktar żmien li kont ifissat fuq il-futbol li s-sajf futbol biss. Nara repeats tal-futbol, insomma. Dak kien hemm il-famuż Totti. Totti, żgur. Illi da Totti kien jiżel xi 90 kilo. Issa inti jkollok iġġib. Tajjeb, forsi jekk għad-direttur jista' jġibilna l-Totti, ma nafx isibux, għal min ma jafux. Mela ma jafux. Nirringrazzjah id-direttur, jew tant paċenzja bija xi bat li anke recordings kull ġimgħa nixtieq nirringrazzjah pubblikament. Jekk hemmhekk u jgħid illum il-iva u tajjeb. Illi inti jkollok tajt isma' jiena ħanġiblek minn hemm ġew minn dak il-bib Karl, raġel li jiżen 90 kilo. Tgħid orajt naħseb ġej xi wieħed imżaqqaq illi daħli f'birra ma jixrobx jkollha ġin. U bat nġiblek il-Totti. It-tnejn li huma design. Tnejn huma design. U għabli l-istess tul. Wieħed jidher mod, l-ieħor jidher il-kontra. Jien kif nidher xin fuq id-design.
Għara fejnu. Inti tajli kolli birra u nixrob. Jien ħala Meċċek. Ta' għal ħamus totti. Illi jek dak jidħol minn ġol bib, ħatmu ħajajdlu, speċjalment nimmaġna it-fajliet. Xilapu, le. L-essar tigra milu. Ħanejdlek kien wieħed mill-iktar players bravi u Ġifiri, fuq dak il-BMI, peress li miex sistema perfetta, u għajnet u kifinieta mawx sistema perfetta, ma fuq dak il-BMI, totti u persuna li diħel bżaqda xej mux ħazin, jitqisu l-istess. Fil-verità, Karl, l-inkwiet taf xinu? Kemm ikollna xaħam? Inkwiet, mhux għax ħata għad-dinja, imma aktar manna xaħam, iktar hemm perikli ta' Mart. U aktar manna xaħam, inqas forsi nidru tajbin daqs kemm nixtiequ. Għajdinna fuq iċ-ċintorin dak li jċaqla, dan ħafna gadgets tal-affarijiet. Aw ħafna, ara, jiena pari personali tiegħi u dak huwa li jsibu. Ili aħna aktar ma nibqgħu sistema klassika, iġifieri li aħna nagħmlu l-eżerċizzji tagħna billi nużaw ġisimna, kemm jista' jkun Karl, u ċertu forsi apparat sempliċi jinnaf dumbbells dak li jgħidulu kettlebells, forsi xi magni, biex inħadmu l-muskoli tagħna, aktar qegħdin nolqtu ħafna plattini b'ġebla waħda. Xi plattini huma daw? Mela qed intejbu l-flessibilità, qed intejbu s-saħħa tagħna, qed intejbu ċ-ċirkulazzjoni tagħna, qed intejbu anka il-posture tagħna, illi b'ċertu magni li toqgħod bil-qiegħda jew bil-wieqfa jgħodu jċaqalquk waħedhom ma tistax tolqothom kollha. Allura jekk inti għandek nofsija, l-aħjar tagħmel nofsija li biha qed tolqot kollox fuq parir ta' coach naturalment l-aħjar. Ok, sinjuri, minuta kollox lura dal-waqt inkomplu noħdu l-aħħar ftit telefonati għal Mattejus dal-waqt ukoll immorru għal ftit momenti ta' riklami wara din il-pawsa li għandna ħallintukom tarif dwar il-fiera. Bqgħu magħna. Il-fiera ġib ħafna nies u li toġobni ħafna li meta ġejt hawnhekk fil-fiera ta' Monte Cristo ġejt fuq l-istent sa' Chris Barbecue World by SBL u indunajt illi hawnhekk hawn barbecues ta' kwalità imma ikel tajjeb ukoll. Mela, aħna din insajbu u nismokjaw fuq l-smokers bħalissa daħli jkun jiġi u jduq prezzijiet ukoll tal-fiera sewa jiġri minn kollox hemm jew selezzjoni kollha tal-barbecues u smokers tal-gass jew tad-dawl tools kollox hawn. Sitwanella kollox hawn insomma. Ħbib tiegħi jien ħanħeġġixkom biex tiġu hawnhekk fuq dan l-istent ħatimxu mar-rieħa tagħli x'inhekk għamil bdejt infittex u nħuf fejn hu l-istess l-istent ta' Barbecue World by SBL u mbagħad indunajt li qed nara ħafna nies inġabru hemmhekk qed naħseb hemmhekk għaliex żaqqu kulħadd iħobba mhux hekk u ġejt hawnhekk fuq l-istent u hawn riħat fuq u taqsamlek qalbek issa kif il-restu dan ir-riklam tieni biċċa laħam tajba ta'. Sinjuri nistidinkom biex tiġu hawnhekk fuq dan l-istent matul din il-fiera ta' Monte Cristo uffiċċju dan l-istent Barbecue World by SBL. Nirringrazzjakom ħbieb illi qegħdin magħna dal-waqt ukoll jingħaqad magħna il-Family Therapist Dr. Charles Azzo Pardi kunu magħna minn hawn fit-talħin ieħor ħalli nassistu wkoll dik is-sessjoni tant interessanti. L-aħħar ftit ħin ma' Matteos Grasson li llum qed itina aktar motivazzjoni għal l-istil ta' ħajja tagħna. Telefonat oħra. Hello Karl u l-Sinjur u proset tal-programm. Grazzi. Nistaq insaqsi s-Sinjur, jiena u l-mara noħorġu nimxu kull filgħodu. Nqomu fil-5 ta' filgħodu u nagħmlu 40 minuta. Meta ngħidlek nimxu mhux tas naqra lam u naqra law. Jiena ħanalaq 70 u l-mara iżgħar minni. Però li ma nistax nifhem niżen twil 5'7" u jiena niżen 68. Il-mara daqsxejn iqsar u tiżen daqsxejn inqas. Però li ma nistax nifhem qed nagħmlu da kollu, la nxorbu, la npejpu, niklu immoderat, niklu ħafna frott u ħafna ħaxix, ma niklux ħaġin u ma niklux dal-junk food, biss li ma nistax nifhem hija illi meta tiġi ċertetà trabbina għażaq. Li mhux xi żaq kbira, imma nixtieq inneħħiha. Sieħ qalli muranti l-massudax dik minn fuq il-lupa, imma dik hija storja oħra. Allura jiena kif nista' nagħmel dan kollu u minix nara ċertu riżultat. Il-għala x'in nagħmel ħażin. Ok, nirringrazzjaw ħafna. Però naħseb illi minn tagħmel xejn ħażin għajra tagħmel ġita li huwa sinjura tiegħek illi tagħmlu 40 minuta mixi f'dak il-ħin tal-ġurnata. Perfett, tajt li tikol tajjeb ħajkelmek Matteus illi jibqa' fiċ-ċert illi naħseb illi ħajtik ukoll stilla llum. Jiena nifhem ħafna illi hu qed jagħmel ħiltu
u għal dik il-ħila li qed jagħmel qed iħossu daqsxejn ta' frustrat li qed imwaħħal. Bl-Ingliż jgħidula plateau. Karl, il-ġisem bħal kollox fil-ħajja, meta jidra jagħmel l-istess ħaġa, inkunu rridu nibdlulu daqsxejn ir-rutina. Illi tipikament nagħmlulu challenge daqsxejn akbar. Mela pereżempju biex inġib eżempju banali, dan is-senjur l-ewwel qed ħantih pariri li jitkellem ma' nutritionist jew dietitian ħalli anke fejn jidħol l-ikel u l-ammont ta' ikel li qed jiekol ikollu daqsxejn ta' gwida forsi daqsxejn tal-preċiża. Issa li hu diġà jaf il-bażiku fuq li ma ikel jotta li hu jimale, forsi wasal iż-żmien ukoll illi jsib daqsxejn ta' bilanċ bejn ikel u ieħor. Pereżempju il-frott minkejja li huwa sustanzjuż ħafna Karl. Bħal kollox fih il-limiti tiegħu. Bħalma fih il-limiti tiegħu ċertu laħam, ċertu ħut, eċetera, eċetera. Allora kemm hu tajjeb li nkunu nafu anke il-qisien idealment ta' aħna kemm suppost niklu u x'suppost niklu. Number one. Però fejn jidħol l-exercise, pereżempju, jekk qed jagħmlu dik l-40 minuta, dan is-senjur ħantih pariri l-istess 40 minuta jibda jvarja. Jista' jibda billi pereżempju jekk illum jaqbdu triq għaliex triq dritta, jibdew jitilgħu aktar tlajja f'dik l-40 minuta. Jew jekk normalment jimxu pereżempju minn fejn joqogħdu sal-Knisja, ħanivvinta, jibdew jimxu 3 toroq aktar mill-Knisja f'dik l-istess 40 minuta. Mela mhux jitawlu l-ħin, itaqlu l-intensità. Jiena l-parir tiegħi dejjem ikun illi l-mixi waqt li huwa tajjeb ħafna għal moħħ Karl. Normalment mhuwiex biżejjed f'ħafna mill-każijiet biex inneħħu dik iż-żaq illi għandna. Min ikun daqsxejn obeżi illi jibda bi ftit passi żgħar diġà qed jagħmel passi ta' ġgant. Però speċjalment meta nkunu overweight u mhux obeżi, ikun importanti li l-intensità tkun daqsxejn aktar. Għal daqstant dejjem nippretka li nsibu nofsija. Nofsija li fiha nħadmu ġisimna kollu idealment il-muscles kollha, ħalli l-istimolu mill-exercise nħossuh kullum kien, inħadmu kullum kien. U r-riżultati jekk jiġu aktar malajru aktar. Apparti li qed tajt dan kollu, jiena nħobb li fit minn din is-sessjoni wassal dan il-messaġġ li kważi kważi wkoll bdejna bih. Illi tajjeb illi tmur tagħmel dik il-mixja kif semmewna wkoll diversi telespettaturi li forsi tagħmel dak il-xi ftit exercise fid-dar, però kemm huwa wkoll illi forsi plus, jiena jgħidlek plus. Illi tagħmel dik in-nofsija flimkien ma' nies oħrajn, ma' tim, u tiskanta kemm tagħmillek ġid u kemm tagħtik motivazzjoni. U jiena nirrikomandati għaliex anke lilkom illi forsi għandkom ċertu età tintaqgħu man-nies, ikolkom l-impenn illi mortu, smajtu lil ħadd ieħor, forsi tajtu parir lil ħadd ieħor minħabba l-esperjenza tagħkom tal-ħajja u tiskanta kemm tiswik anke wkoll b'mod psikoloġiku. 100%, jiena mhux ħandejjaq minnek Karl li jgħiduli qabel ma nibda l-exercise diġà nkun fiq tax tkellimt naqra ma' sħabi, żvugajt, qedtilhom forsi kemm kelli ġurnata jibsa, għamlu li kuraġġ, darb'oħra għamiltilhom kuraġġ jien, darb'oħra kont naqta' qalbi, darb'oħra huma għenna xulxin. Fejn laqda mis-saħħa. Proset, nirringrazzjak Matteo. Grazzi ħafna lilek. Grazzi ħafna ta' tim kollu, grazzi.